Mietu 18 persuna fit-toroq tagħna fl-2025. Imwiet li ma ġrawx b'inċident imma huma riżultat mistenni ta' nuqqas ta' sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. Hekk iddikjarat l-għaqda Doctors for Road Safety fi stqarrija pubblikata wara dak illi kien 18 l-inċident fatali ta' din is-sena, illi fih inqatel in-Nepalis Kim Bahadur. Dan ir-raġel ta' 42 sena li kien jaħdem mal-Wolt tilef ħajtu wara li jittajjar minn vettura misjuqa minn żagħżugħ taħt l-età illi għandu 17-il sena. Fi stqarrija tobba appellaw b'mod mill-aktar urġenti lill-Gvern sabiex jimplementa testijiet sporadiċi biex jinqabad l-abbuż mid-drogi u l-alkoħol xi ħaġa li bħalissa mhix issir. It-tobba jridu wkoll infurzar akbar fit-toroq u l-implementazzjoni ta' Vision Zero, sistema illi tħares lejn l-aspetti kollha tas-sigurtà fit-toroq biex jitnaqsu għal zero il-fatalitajiet. It-tobba spjegaw illi dawn mhux proposti ta' barra minn hawn imma huma miżuri sempliċi ħafna u li jintużaw madwar id-dinja kollha. Huma fissru wkoll illi 18 persuna mejta huma 18 familja mfarka u mkissra bi traċedji illi setgħu ġew evitati totalment, fejn tennew illi dawn huma riżultat ta' nuqqas ta' sigurtà u mhux inċidenti. Dawn il-familja ħaqhom ġustizzja illi tkun tanġibbli billi jiġu implementati dawn il-miżuri sabiex il-pajjiż jipprevjeni aktar imwiet.